Kif inti li? Tajba, inti? Okay, inti. Għaddejjin. Għawek għedin wassabi ħafna ġifiri. ħafna. Kont t-tejli xaħġa vera sabiħa fuq il-post, kemm huwa l-qalbek tal-post. Nafres tal-qalbi ħafna ġawek kien jaħdem in-nannu tiegħi għal ħafna snin. U allura da post speċjali ħafna lija. Jaf kemm ġejt ġifieri u ġew. Eżawej. Najjatlu minn barra nannu. U hekk din l-litteratura kollha ġietek kollha fik. Xrubta. U ħarġet li għen il-għen. Inti kittieba? Eżatt. X'namel iktar? Tagħmel iktar. Tagħmel affarijiet. Iva. Realtà li diffiċli tkun kittieba full time f'Malta u allura fil-verità nallem l-istudenti ta' Sixth Form il-Malti u nallem il-kitba kreattiva wkoll u sedattant nikteb u nagħmel ħafna affarijiet marbutin mad-dinja tal-kitba bil-bezz ħafna people. Qegħdin hawnhekk ukoll għax bħalissa f'Awwissu għaddej festival partikolari, il-Festival Mediterranju tal-Letteratura ta' Malta. Ta' żgur. U naħseb ta' l-isem vera partikolari vera jurrumni għax l-għuna titfa' il-Malta fi sfera mediterranja fil-kuntest tagħha. Naħseb ħafna fuqha meta l-kittiba Maltini jiktbu fuq il-baħar. Naħseb anki jekk ma jsemmux il-Mediterran. Fil-verità. Il-noċ jesemmek f'moħħom. Jekk jisajmu baħar, ma naħsibx li kollhom l-oċean f'moħħom. U allura dik xaġa importanti ħafna lina. U għalina dan huwa l-ispazju kulturali li fih qed jiltaqgħu u jifjorixxu. Sabiħa dal-festival ukoll ilu għaddej 20. Mela din hija l-20 edizzjoni. Eżatt. Ġifieri min jaf kif tħossok inti bħala direttur artistiku ta' dal-festival. Qed nitħarraġ speċjalija tiklu bombastiku. Imma neċessarju wkoll ovvjament. Ara jiena dejjem grata ħafna lej min kien hemm qabli. Ġifieri kieku mhux għal dawk li kien hemm qabilna mhux qegħdin hawn illum. Dan il-festival kien ħolmu Adrian Grima. U jinnna fin niftakar nibdejt l-ewwel noqgħod naqra mal-PowerPoint u d'affarijiet żgħar bdejt l-ewwel anzi nattendi biss u mbagħad nagħmel affarijiet żgħar. U li nara l-festival jikber, meta ngħidu jikber għalija mhux biss f'termini ta' udjenza jew ġranet, jikber anki fil-mod kif jingaġġa mal-udjenza li timbena ċertu relazzjoni mal-udjenza jew li nġibu udjenzi ġodda u nibnu dik ir-relazzjoni wkoll. Sabiħa wkoll fatt li inti bdejt tattendi, bdejt bil-mod jkollok dak il-naqa' volontarjat timta bil-mod. Inti rajt volontarjat. Għalina importanti ħafna l-lingwi, ġifieri importanti ħafna il-Malti. Ovvjament nużaw l-Ingliż, anki ġili bħala lingwa pont, imma nirrispettaw ħafna u naħdmu ħafna bil-lingwi rispettivi imbagħad tal-kittieba verament inħoloq ngħidilha mużika għax jiena kemm il-darba kont hemmhekk u ikun hemm lingwa li ma nifhimiex. Imma f'dak il-mument il-mużikalità tal-sien tinħoloq qisha xi ħaġa maġika ma nafx dak il-mument. Jiena ġeneralment wara serata tal-festival inkun qed immur nikteb. Għax isni nkun xrobt, mbagħad kolli bżonn bħal-mewġ. Eżatt, jiġi kollok bżonn terġa' release. Eżatt. Comes and goes. Like the tides. Namna poezija. Poezija hekk live. Tgħidu naqa' forsi xi ftit naqgħdu l-avvenimenti x'jkunu. Mela. Ara, għandna 7 kittieba ġeneralment hekk ikollna dika żammejnija. 3 Maltin, Simon Spiteri, Omar Inxej u Michael Zammit. Għandna 4 kittieba barranin, Carmen Camacho, Maud van Hauvert u baqa' li Fara qed niftakarhom ta'. U forsi aktarx l-ikbar kittieba tal-festival hija Kasja St. Clair. Għandna attivitajiet varji għaliex importanti għalina ħafna wkoll li l-letteratura naqduha ma' forum ta' arti differenti mhix tom waħedha ħanużaw metafora tal-baħar nerġa'. Allura pereżempju fl-20 ta' Awwissu għandna il-film Castillo
Mbagħad se jkun hemm panel nifokaw ftit fuq il-ktieb ukoll għax fit-23 ta' Awwissu ħajkonna lunchtime reading mal-kittieba Maltin naqra ħin differenti. Fil-25 ta' Awwissu pereżempju ħajkonna panel u qari imma mbagħad ħajkollna anke l-mużika wara. L-għada fis-26 ħajkollna diskussjoni li tiffoka fuq il-kelma mitkellma biex ngħidu hekk. Dan huwa aspetti li qed niddiskutu ħafna dal-aħħar ukoll anki f'Malta tibda taqbad ftit anki l-spoken word poetry u ġbera. Ħajkollna masterclass ma' Kassia St. Clair. Din ħaġa speċjali ħafna tkun għal ftit kittieba imma jkollhom ċans vera jiffukaw fuq l-arti tagħhom. Fid-29 ħajkollna serata ma' Uba Alifara u Franco Tartaglia l-istess ħanaqdu flimkien il-mużika mal-kelma u nagħlqu b'serata ma' Kassia St. Clair mbagħad li ħadkun intervistata minn Joseph Caruana u mbagħad ħajkun hemm live drawing minn Darren Tanti din ikoll xi ħaġa ftit ġdida. Interessanti. Ġifieri provajna għandna l-film, il-kant, mużika u konverzazzjoni wkoll ħajja, ġifieri ġeneralment verament ikun hemm panel jew diskussjoni u qari ta' sija imma diskussjoni tikomplu wara. Żgur, mija fil-mi dik nemmina, aspetu nemmina. Kieku kelli nsaqsik so għandna 20 sena ta' festival. Ħajgradwa. X'ħajamel bil-gradwazzjoni taħseb within the next 20 years u jiġi 40 eżempju. Mistaqsija partikolari għalija importanti li jibqa' jsir dan il-festival. Ma nistax nimmaġina pajjiż li ma jkollux il-festival tal-letteratura tiegħu. Naħseb li jkun qed jitlef ħafna. Il-fatt li wkoll qed jittella minn NGO, naħseb dik ukoll xi ħaġa importanti ħafna. Jiena naħseb li din is-sena diġà bdilna l-festival għax sejrin f'imkejjen differenti, flok forsi attività ta' 3 sigħat, ħadkun attività ta' sija u nofs. Ġifieri diġà ninbidlu u nibdlu. Naħseb il-festival jeħtieġlu li jkompli adatta, irrid isib modi kif jiġġedded u anki jingaġġa iż-żgħar, jiġifieri hemm dak l-aspett prattiku ħanejdlu hekk. Imma mbagħad hemm dak l-aspett ukoll maġiku letterarju, ftit romantiku wkoll. Li n-nies jibqgħu ġieli jsemmuh għal-ġimgħat sħaħ. Jiġifieri ma nkunx qed noħlom meta nħossni qisni fis-seba' sema naħseb jiena. Din jew dak. Okay. Tħabbad qalbi. Mela, kieku kellek x'tippreferi bħall-udjenzi fil-kitba tiegħek? Adult? Jew żagħżugħ? Żagħżugħ. All right. Żagħżugħ jew tfal? Tfal. Tfal. Nice. Okay. Proza poeżija? Poeżija. Malti jew Ingliż? Malti. Malti. Grazzi ħafna li jen. Grazzi dilek. Naħseb li it-tirtli X'impinġit. imma bi kliemek bit-tirtli ħafna.